Perhaps not the beginning, doesn't come as safe, that is straight to Son. Amen. Mlej nbarkuk u ringrazzjawk li il-nżil f'nofsna urina realtà sabiħa. Illi tiddependi minna wkoll biex ngħixuha b'mod sħiħ u allura ħafna drabi mlej aħna ma nifkrux għal din is-sejħa li inti qed tagħmel għaliex ħafna drabi meta aħna nħossuna tajjeb. Meta l-affarijiet huma sew madwarna. Allura ma nħossux il-bżonn li narfu dan kollu. Għalhekk nitolbuk mlej li tkompli tagħmilna sensittivi mhux sempliċement għal din il-kelma tiegħek, imma tgħallimna nkunu aktar sensittivi għal xulxin, sensittivi għal realtà li hemm hemm barra, sensittivi għal nies li jgħaddu minn tbatija u allura qegħdin jistennew il-preżenza tagħna tagħmel differenza. Tolbuk mlej tgħallimna nħallu dan seħħ. Amen. Tajjeb, ħana fuq Mrs. Kardelli. Għatnara nisibu ġodda wkoll. Allura ħana ċaġa żgħira marbuta ma' żewġ affarijiet ma' żewġ ximej li għamilna. Wara l-introduzzjoni li għamilt nhar it-tnejn kienet twila mhux ħażin, it-tnejn semmejna li Ġesu ġie jaqlana mir-reliġjoni u daħħalna f'fidi. U allura qed jgħidilna li Alla m'għandu bżonn xejn min-naħa tagħna biex jaċċettana, biex jaqsam magħna l-imħabba tiegħu. Allura m'hemmx għalfejn ninkwieta u nippreokkupa ruħi x'għandi nagħmel jien għal Alla, x'għandi nagħmel jien quddiem Alla, imma Alla jrid jagħtini dak li jrid għax irid. Alla ma jagħtik xejn lilek għax inti twajba, jew inti tajba, jew inti tajjeb. Alla jagħtik kollox għaliex hu tajjeb, mhux inti. U allura dik dejjem żommuha f'moħħ. It-tjubija li hemm qiegħda f'Alla mhux fija. U għalhekk Alla jagħmel miegħi u jixfaq għax hu tajjeb. Allura ħadna l-ewwel beatitudni li għadna d-din hija l-iktar beatitudni importanti għaliex fija tiġbor ir-realtà ta' xi ħadd illi jsir sensittiv jew grupp ta' nies, mhux xi ħadd biss, grupp ta' nies li jkunu sensittivi illi jarfu li huma responsabbli tal-kuntentizza tal-oħrajn. Jekk xi ħadd bil-ġuħ mhux kuntent. Ma nafx takkonkluż easy din ħaġa, xi ħadd bil-ġuħ ma jkunx kuntent. Imma jiena rid nara li hu kuntent. U biex nagħmel dan irid nagħmlu kuntent. Allura irid nkun hemmhekk għalih. Meta hemm komunità sħiħa li tieħu ħsieb dan kollu, allura f'ħafna inġustizzi, u l-bieraħ tkellimna fuq dwar tipi ta' inġustizzi, f'ħafna inġustizzi li jeżistu fid-dinja tagħna, għax aħna bnedmin inġusti. F'ħafna inġustizzi li jiġru fejn hemm persuna li għaddija minn ħafna niket, minn ħafna realtà diffiċli u li għandha bżonn xi ħadd li jkun magħha. F'dawn l-inġustizzi kollha illi persuna faċli tgħaddi minnha, realtajiet li huma qawwijin ħafna u allura għandek bżonn xi ħadd ikun miegħek, xi ħadd kif imdejjaq imnikket għal xi raġuni, allura għandek bżonn xi ħadd li jaqalek minn dik is-sitwazzjoni. U l-bieraħ tkellimna dwar realtajiet ta' nies li huma f'sitwazzjoni diffiċli. Dak kienu l-ewwel 4 beatitudnijiet. Baqalna l-aħħar u l ħaniddiljaw l-ewwel ma' tlieta li jmiss. It-tlieta li jmiss huma beatitudnijiet li jekk inti tgħix l-ewwel beatitudni u allura għandek dis-sensittività sabiħa ma' oħrajn, awtomatikament, u ħanuża l-kelma awtomatikament għaliex hekk jiġri, meta inti vera trid tkun hemm għall-oħrajn, awtomatikament ħajħorġu karatteristiċi fik, ħajkun hemm sentiment sabiħ fik illi jiżviluppa fil-karattri jew fil-realtà tiegħek, fil-ħajja tiegħek. U allura dawn it-tliet beatitudni li se nsemmi issa li jmiss mhumiex beatitudni dwar xi kategorija partikolari ta' xi persuni, le mhux b'dak il-mod, imma hija xi ħaġa li tiġi awtomatika, xi ħaġa li tħossha għax ma tistax ma tkunx sensittiv fuq dan il-livell bħalma huwa Alla miegħek fuq
fuq dan il-livell. Min jaċċetta li jidħol fil-faqar billi jaqsam kollox ma' kulħadd dak u faqar, ma tfissirx tiġi bil-ġuħ. Insewa, m'hemmx mhux dak it-tip ta' realtà. Il-faqar li qed jissemma hawnhekk huwa li inti tkun lest li taqsam mal-oħrajn ir-realtà u responsabbli ta' dik-kuntentizza tal-oħrajn ukoll. Dawn l-individwi jibdew jaraw realtajiet ħirġa fil-qalb tagħhom, jħossuhom faċli iktar ħennu. Hemm ċerta saħħa, se nispjegaw xi tfisser, u balesti li jaħdmu għal paċi. Dak huma tliet beatitudnijiet li se nissulu. L-ewwel waħda hija dik fir-realtà. Li hija waħda mill-ewwel karatteristika li tibda tidher fihom dawn in-nies li jgħixu bil-beatitudni. U dan huma ħenjin dawk li jħennu. Issa mhux bħala ħenjin dawk li għandhom dwejja għamlu xi ħaġa wara xi ħadd ieħor jgħinhom. Issa le, dawn li qed jgħinu, issa dawn huma rigward dawk li qed jagħmlu qed jgħixu l-ewwel beatitudni. Ħenjin dawk li jħennu għaliex huma isibu ħniena. Naġunaj, di mhix dwar sentiment ta' ħniena u jħassra, mhux biex tajtek u jħassra. Maġer l-alla jgħid, tara jħassra mistiker kif gerfxu, jħassra, ara jħassra nis ġiġralhom, dak ma qalx jħassra u baqgħet fuq. Għamel xi ħaġa. U din hija r-realtà ta' ħniena li qed nitkellmu dwarha, mhix xi ħaġa hekk ta' sentiment, imma xi ħaġa prattika. Prattika li tagħmel xi ħaġa biex ittejjeb il-ħajja tal-ieħor. Tgħinu joħroġ u tgħinhom joħorġu mis-sitwazzjoni li jinsabu, situazzjoni diffiċli li jinsabu fiha. Dawn juru ħniena tiġi parti minn ħajjithom ir-realtà. U tant tkunu fuq dan il-livell illi tibda tafdhom, tkunu nies tista' tafdhom. Issa biex tasal semmek mhux meta jiġu mill-missjoni u tdaħħal ilek fil-but toħroġ tu sens. Imma jew nhar il-ġimgħa puttinu pittinu, allura tħoss li għandek tagħmel xi ħaġa u tagħmel xi ħaġa darba fis-sena, darbtejn f'sena, mhux din qed ngħid hawnhekk, mhux dan hija ħaġa. Imma li din hija xi ħaġa hija tant tagħmel parti minnek illi tkun xi ħaġa li hija kontinwament fik. Hija xi ħaġa li ssir kontinwament fik. Allura ħenjin dawk illi għandhom tip ta' ħniena lejn l-oħrajn. U dawn huma ħenjin meta huma ħenjin għaliex u meta huma mbagħad se jsibu ruħhom f'din id-diffikultà huma stess u ħafna drabi tiġri mela le se jsibu huma wkoll ħniena minn xi ħadd, minn Alla, minn realtà, minn komunità suppost. Jien qed nitkellem fuq xi ħaġa li ma narajiex qed ngħidilkom ċaru. Qed nitkellem fuq xi ħaġa illi skont jien ma teżistix, jew teżisti f'minoranza assoluta fil-Kristjaneżmu, f'grupp żgħir, komunità żgħira l-hemm li tgħid dan il-mod, forsi għall-inqas fil-komunitajiet ta' xi patrijiet u ta' xi sorijiet. Pereżempju Malta għandna sorijiet tal-karità. U huma jsejħu tal-karità għax jagħtu karità. Jien kont naħseb li huma jsejħu tal-karità għax jiddependu mill-karità. Għaddejn fil-tamijiet. Siker kont il-Pakistan magħhom, u meta kont il-Pakistan magħhom, le mhux għalhekk aħna nsejħu tal-karità. Aħna nsejħu tal-karità għax nagħtu karità. U l-karità tiġi. Għaddejn jagħmlu verament jagħmlu ħafna xogħol għal-qas fil-Pakistan nafhom u jagħmlu ħafna xogħol fuq dan livell. U dejjem jgħidu dejjem ġie fil-karità magħna. Dejjem. Allora dawn huma ħienja, huma berkin, huma mimlijin fer u kuntentizza għaliex jafu illi meta huma stess wara li jagħmlu ħafna karità b'oħrajn, jafu li għandhom bżonn xi ħaġa, ser isibu lil xi ħadd illi ser jgħinhom f'din ir-realtà b'dan il-mod. U Alla li jafna sew jaf x'għandna bżonn. Jiena nisma' ħafna stejjer interessanti fuq dan livell. Ma tantx nisma' stejjer ta' ħafna mirakli kbar, imma stejjer ta' provvidenza hemm ħafna nies li għandhom. Stejjer ta' provvidenza.
jitkellem fuq Mother Teresa, hija Mother Teresa. Imma anke aħna fil-komunitajiet tagħna, mhux l-ewwel darba li ngħidu il-laħwa għandna bżonn daqshekk. Jiġi xi ħadd ħabbet il-bib 5 minuti wara b'daqshekk eżatt, kultant ikun ċifra eżatta li qed ngħidu. Ma nafx kif taħdem, m'għandix idea. Imma isseħħ. Imma dir-realtà propju isseħħ. Hemm sentenza interessanti fil-Vanġelu ta' Marku. Mark jgħid, ma nafx qatt fimtux, hemm żewġ sentenzi li ħanikwota li huma tnejn stramba ħafna u nixtieq naqsamhom magħkom. Hemm sentenza li tgħid bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom u jingħatalkom iżjed ukoll. Di sentenza qiegħda fil-Vanġelu ta' San Mark, kapitlu 4, vers 24, 4:24, just in case tridu tfittxuha. Bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom u jingħatalkom iżjed ukoll. Fi żmien kont iżgħar jien nagħmel żmien fis-sajf kont immur għand tizzijiet u kuġina għas taf x'inhu ma inti taf il-Lewis. Kont immur hemmhekk għandhom u konna imbieħ, jew nippakkja, pereżempju niżel nippakkja u nagħlaq fil-boros, l-ewwel darba li kont nieħu gost nagħlaq dar il-bożetti nagħlaq għax afasta bil-maċin partikolari insomma. Kont kejjel bil-kejla kif tkun tazza tal-injama ġeneralment tal-maka tal-ħadid, tagħna kif tkun tal-injama li kellna hemmhekk. Kif tkun kejla kappar, kejla ċiċi, kejla karawett. Kont ma tqgħodx titwaħħu ġija tpoġġi flużin, tisel flużin, għax meta hemm kejl żgħir ħafna, ma kienx hemm miżjien elettroniku, eċetera, nitkellmu xi miżjien daqsiex li ma jikkalkolax affarijiet żgħar, titfixka ħafna, allura jkollok dil-kejla, iddaħħalha ġol-gozza kbira tal-karawett, toħroġ karawett u titfaħħa ġol-gozza. Waħda jew tnejn skont kemm ikollok u tagħlaq miegħha. Din il-kejla, din xi ħaġa li bija permezz tagħha inti tkejjel. Bl-istess kejl, biex tifuni bl-istess kejl illi inti tkejjel jingħata dak il-kejl lilek ukoll. Dan qed jgħidu ġefu, din hija kelma biex keda. Imma jiġifieri dak li inti qed tagħti mhux qed jinħela. L-ewwel konklużjoni tiegħi hija din. Dak li inti qed tagħti mhuwiex jinħela. Forsi tħossha diffiċli tagħti. Forsi diffiċli għaliex tkun ġeneruża fuq dak il-livell, imma bl-istess kejl li inti tagħti ser jingħata lilek ukoll. Dak li qed titkellem hawnhekk. Anzi, u mbagħad jgħid u jagħti iktar ukoll. Kif ħa nispjegak? Jekk jien tajtek 100, irċivejt 120. Jekk jien dal-120 tajthom, mbagħad irċivejt 150. Dan qed jitkellem. L-imħabba hija l-garanzija li inti ser issir aħjar. L-imħabba li tagħti, meta fiha l-imħabba li qed tkun hemm imħabba jiena nitkellem ma tagħmilx sens. Imma l-imħabba hija l-garanzija li inti se ssir aħjar. Aktar ma tagħti, aktar qed tikber int. Ħafna nies ma jafux x'tfisser. Oħrajn għamluha. Imma hija realtà qawwija u sabiħa oħra. Is-sentenza l-oħra tgħidlek min għandu jingħatalu u min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Vera. Ħaġa vera hija din laqqas xejn. Sakemm tirrealizza li hija ġustizzja sfrenata din il-ġustizzja. Sakemm tirrealizza illi billudi jew anke bil-Grieg ma alludi il-verb tagħti il-verb to have għandek ma tfissirx sempliċement daħħal dek fil-buku tiċċekkja kemm għandek flus, għandek tfisser kemm tipproduċi. Il-kelma iktar tfisser kemm tipproduċi milli tfisser kemm letteralment għandek fil-buku jew xi ħaġa. Mela hawnhekk qiegħed jgħid illi min jipproduċi ser ikollu iktar ukoll. Min jipproduċi
ser jingħatalu ħafna iktar ukoll għax jipproduċi. Qed tipproduċi billi tagħmel karità. Qed tipproduċi fl-imħabba meta inti tagħti, meta tinħeles minn dak li għandek sa ċertu punt. Għada fil-għaxija għada hemm xi ħaġa fil-Vanġelu li tispjega dan ukoll fil-Vanġelu ta' għada. Min jiġi għada nerġa' nirreferi ftit għal din il-ħaġa. Allora, min jipproduċi ser ikollu aktar ukoll. Min jirċievi l-messaġġ ta' Ġesu jgħix l-imħabba. Jagħti lill-oħrajn u jirċievi aktar. Min ma jagħtix lill-oħrajn, issa, min ma jagħtix għax min m'għandux, allura mhux qed jipproduċi. Min m'għandux, min ma jagħtix lill-oħrajn ma jipproduċix, jibqa' steril. Tibqa' bla ħajja, tibqa' m'għandek anzi dak li għandek jibda imutlek. Jekk m'hemmx sens kbir ta' mħabba fik illi tangħata b'dan il-mod, int tibda tmut minn ġewwa. Allura jekk inti m'intix lest tipproduċi, fil-realtà issir sterili. Min jafhom jipproduċi aktar imħabba. Min ma jħobbx se titħillu anke l-imħabba, il-kapaċità tal-imħabba. Min mhux qalb ġeneruża fuq dan il-livell, jien nafeta kien żikon qed nistudja l-pjanu, nipprattika kuljum, kont immur kuljum fil-kesħa tas-sala hawnhekk li għandna, u kont noqgħod nistudja l-scales u nagħmel 3 sigħat għaddej. Kuljum fil-għaxija nibda fid-9 sa 11, dejjem kont nagħmel għal xi teacher tiegħi kien tagħmel kien tajjatni kull darba tgħidli ma studjax biżżejjed u kont immur. Illum noqgħod bil-qeda fuq il-pjanu u ngħid ma tlift kollox. Jekk ma tipprodiġix, titlef dak li għandek. Din hija mod ieħor ta' kif jiena nispjegaw u naraw dan il-mod. Mela jekk intom nies li ħadd ieħor jista' jafda fikom għax tkunu hemm għalihom, intom imberkin għaliex meta ser tkunu fil-bżonn ser issibu aktar milli tkunu tajtu. Dan u dak li qed jgħid il-ħames bejat kulli. Il-ħames bejat kulli. Is-sitt bejat kulli titkellem fuq dan. Din hija ta' bejat kulli naħseb li ġiet interpretata ħażin. Kemm bagħtu fuq din l-erja. Imbagħtu ta' vera. Li midel bejat kulli. Ħennin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Li hija s-sitt bejat kulli. Ħennin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Għalmenu kbir iktar mill-isforsi żgħar, għalkemm ma tantx ħafna żgħar, ma forsi dawk in-nistew wara pereżempju ma jarawx b'dan il-mod. Is-safa ma kienx marbuta mal-qalb. Ħennin dawk li huma safja f'qalbhom. Is-safa ma kienx marbuta mal-qalb, kienet marbuta mal-ġenitali. Kienet marbuta mas-sess. Biss. Ma kienx hemm mod ieħor kif inti meta tisma' l-kelma safa tinterpretata. Inti safi għax ma tagħmilx sess. Allura San Giuseppe l-ikbar safi jekk kien hekk miskien. Ta' vera miskien. Fottew mill-ewwel mill-bidu. Għas jibda ma vera. Kellu tifela mhux tiegħu. Imma biex kien jiġina f'moħħa marbuta ma' del-kelma safa. Li hija fuq dan livell. U dan tifissajna fuq il-birek sess li kollox huwa marbut ma' dir-realtà sesswali. Ħafna momenti kienet ħafna qawwija ta' niftakar nidħol patri fin-1977 ġejtaw, 78 għamilt il-novizzjat, kif titkellem, dik tur tinħasel bil-qazzetta ta' ħalli, ma finti ma tix attenzjonijiet, kemm kienu jgħidu affarijiet. Imma inkredibbli, il-fissazzjoni illi kellna fuq xi ħut minna qata għandna. Marbuta ma' sess hija inkredibbli, hija tad-dinja l-oħra, verament tal-biki jew tad-daħla. Allura
is-safa fil-mentalità tagħna weħlet biss f'dan l-aspett. Sempliċement f'dan l-aspett. U minħabba fekk tlifna l-żgurija ta' din il-beatitudni. Ġesu mhux jitkellem fuq sess, nsieha. Qed jitkellem fuq xi ħaġa oħra. Fid-dinja rudija il-qalb għax safja f'qalbu. Il-qalb mhijiex il-parti effettiva minna u tal-imħabba pereżempju kif aħna narawha fid-dinja tagħna llum u qalbi taf tinafus għalih u naf. Il-qalb fid-dinja rudija kienet aktar marbuta mal-moħħ. Ġifieri kważi meta qed tgħid qalb safi qed tgħid moħħ safi. Mhux ma taħsibx ħafna ħżiena qas sesswali hemm sew insa stess. Jiġifieri il-moħħ jew kellha l-inqas fil-kuxjenza tiegħek. Li inti tkun safi fil-kuxjenza tiegħek. Il-qalb tirreferi għall-kuxjenza. Meta l-Vaġġol qed jitkellem minn safa f'qalbhom ifisser li inti persuna, dawn huma persuni ta' deċiżjoni ferma. Persuni ta' kuxjenza b'saħħitha. Salm 24, qed nirreferi dejjem għal xi ħaġa mill-Antik Testament u Salmi u eċċetera, għaliex naf żgur illi Mattew jirreferi f'moħħu hemm il-lut l-oħra li kienu jaħsbu fuq dawn l-affarijiet. Salm 24 jgħid wieħed ta' qalbu safja jista' jidħol fit-tempju tal-Mulej. Nerġa' ngħid m'hemm xejn sess. Wieħed qalbu safja jidħol fil-tempju tal-Mulej. Din hija kwalità li tiġi weħidha meta inti tażel li inti taqsam mal-oħrajn. Meta taqsam mal-oħrajn u tgħid lill-oħrajn u taħseb l-oħrajn u tixtieq il-ġid lill-oħrajn, din il-kwalità tiġi parti minn ħajtek. Meta wieħed jagħmel dan jirrifjuta li jkollu aktar mill-oħrajn, ma qgħodx ċajta u jilgħab fil-storja tal-Apostli kien hemm xi ħadd ipprova jitħaq bil-wirt li kellu prova jitħaq l-oħrajn. U hemm storja kera kważi fl-Atti tal-Apostli ta' xi ħadd li prova jitħaq bid-disċipli, bil-Apostli, bil-komunità, daħaq bil-komunità. Ma qalx il-mara ġillitu jgħid ma jgħidx li kemm għandu u m'għandux dejjem il-mara, tuna dejjem mara. Kemm m'għandux, kemm għandu m'għandux. Meta inti tkun ta' qalb safja ifisser inti trasparenti. In-nies jafuk sew li inti persuna illi persuna vera, trasparenti fuq dan il-livell illi inti ma titħax fl-oħrajn, ma taħbix wara maskli. Inti ta' qalb safi tfisser illi inti persuna sinċira. U dak li tajt qed tgħidu għax vera. U dak li tagħmel qed tagħmlu għax temmen vera fih. Mhux għax tipprova tagħmlu għal xi ħadd ieħor eċetera. Dan huwa dak li qed jispjega hawnhekk. Allura persuna safja hija persuna vera, ta' qalb safja, vera, trasparenti. Dak kollu li għandhom f'qalbhom jidher fil-mod kif jitkellmu, fil-mod kif jaġixxu, fil-mod kif anke jaħsbu mbagħad wara kollox. Dawn huma ħinja għax konklużjoni tagħhom hija għax jaraw l-Alla. Din mhix idea viżjonarja, tara l-Alla x'imkien u ma daw l-idea ta' viżjonarji le. Tara lill-Alla f'din l-art. Tagħmel esperjenza tal-Alla f'din l-art. Mhux ma tagħmel ġenna, okay? Dejjem insew id-dinja l-oħra li ġejja għad tiġi dak li ħasbilna wara. Għalissa mhux qed nitkellmu fuq hemm, aħna nitkellmu biss fuq hawn. Allura qed tgħidlek tara lill-Alla fl-esperjenza tiegħek. Hija perċezzjoni interna. Aħna bil-Grieg hemm żewġ kelmiet li jagħmlu distinzjoni bejn tara u tara, hemm żewġ modi kif tara, u aħna nużaw kliem li fejn nużaw tara u m'għandax taqsam xejn mal-għajnejn. Pereżempju meta tgħid innaf ma tarax li biex nagħmel hekk. It's not about seeing something. Ma tarax li biex nagħmel hekk jew nkella ara li ma jiġrilekx l-istess. Anke bl-Ingliż ta' ġifieri, imma mhux fis-sens ta' tara xi ħaġa rajta, imma fis-sens ta' internal vision. U din tfisser li xi ħadd li jagħmel xi ħaġa bħal din għandu esperjenza interjuri ta' Alla. Jagħmel esperjenza interjuri ta' Alla. Dawk li jimxu wara
nispjega. Dawk li jimxu wara l-ewwel beatitudni isiru persuni sinċira, trasparenti, onesti, f'kollox. U għax huma trasparenti mal-oħrajn, Alla ikun trasparenti magħhom u jafu li Alla jagħmel parti mill-ħajja tagħhom. U hekk tittama f'Alla, jew għandek fiduċja f'Alla, illi ser jieħu ħsiebek, illi anke ħassbek xejn. Alla qiegħed mal-oħrajn. Alla li jkun kien se jkun ukoll parti mill-esperjenza tiegħek, parti mill-istorja tiegħek, parti minn ħajtek ukoll. Dik hija is-seba' naġa ftit kellha mal-ħabs, forsi nagħmlu mistoqsijiet tagħha. Is-seba' beatitudni. Ħelien dawk li jġibu il-paċi għax huma jissejħu ulied Alla. Ħelien dawk li jġibu il-paċi għax huma jissejħu il-Alla. Iġibu il-paċi differenti billi iżommu l-paċi. Huma ħafna differenti minn xulxin. Li inti tkun m'għandekx il-gazz tajt xi ħaġa u tagħlaq ħalqek u tikdem irsienek u ma tgħidix biex ma taqlax inkwiet, m'intix qed mhux dak li qed jirreferi għalih. Toqgħod kwieta biex iġġib il-paċi, biex tiżomm il-paċi, biex qed jgħid xi ħadd li joqgħod kwiet biex iżomm il-paċi, imma dawk li jaħdmu għall-paċi għax m'hemmx. Right? Dak li qed jirreferi hawnhekk il-beatitudni li fuq hekk qed jirreferi. Xi ħadd li jaħdem għall-paċi għax m'hemmx. Mux dak li jevitaw il-konflitti, ma dak li jgħalaw il-konflitti. Meta jaraw li memx paċi fid-dinja, memx paċi f'din is-sitwazzjoni, memx paċi f'din ir-realtà. Dawk huma li jġibu il-paċi. Ħafna drabi jġibu il-paċi huma dawk li jaqalaw ħafna nkwiet u jitilfu aktar paċi tagħhom, kultant ukoll. Imma dawn huma dak li qed jirreferi għalih is-seba' beatitudni illi inti qed taħdem biex iġġib xi ħaġa illi mhijiex hemm. Xi ħaġa illi qed taħdem għaliha b'mod sfiq. Min huma dawn? Da mhux xi ħadd li għandu gazzek xi kwalità ta' karattru u ma jibża minn ħadd, mhux hekk qed nitkellmu hemm. Jien li tan nies li nafu li jagħmlu bidla kbira fejn tidħol inġustizzja u paċi u nuqqas ta' paċi huma nies ġwejda. Illi minħabba realtà għax vera jħassew f'qalbhom għal xi ħadd li mhux għaddej minn sitwazzjoni diffiċli marru għalih. Mhux dwar karattru dan, imma attività li turi li huma hekk. Paċi. L-Ebrajk għandu l-kelma xalom. Il-kelma xalom hija ħafna iktar qawwija mill-kelma paċi jew aħna bil-Malti ngħidu slim. Għalija li Ġerusalem hekk tfisser Jerusalem, Jeru tfisser il-belt ta' slim. Iktar belt li qalet l-inkwiet fid-dinja hija Ġerusalem. Jerusalem, xalem. Hija tfisser hekk. Imma xalom, il-prema xalom bl-Ebrajk tfisser dak kollu li joħloq kuntentizza fil-bniedem. Għana fejdu il-sens Ebrajk ta' dejjem qiegħed hemmhekk. Dejjem marbut ma' kuntentizza. Ħalli aħna qatt narawha bħala xi ħaġa marbuta ma' reliġjon tagħna jew ma' Alla tagħna. Dak li Alla jrid ngħid ir-rieda tal-Alla jgħid li inti tkun kuntenta. Li inti tkun kuntent. Ir-rieda tal-Alla dak li Alla jrid hu li l-bniet min ikunu kuntenti. U allura nħaraq meta nisma' bħal bieħ fuq televiżjoni frani u kien qed jisqajli imma dwejja u tbatija mhix mal-reliġjon tagħna. Speċjalment fil-Irlanda hekk tieli l-ewwel mistoqsija. Issa. U ninħaraq għax għandu raġun. Għax ikkamilna. Hekk poġġejniha. Għaddi kopġiġano, Alla tal-ferri mhux parti minn mentalità tal-Alla tagħna. Aħna tal-witt ta' dmuħ. Alla tagħna tal-witt ta' dmuħ. Mhux Alla tal-ferħ u tal-kuntentizza. Alla li jistidilna għal ħajja abbundanti, mimlija sħiħa, li fiha ħafna ferħ, eċetera. Ma tantx hija dik li nassoċjawha mar-reliġjon tagħna. U allura problema. Jiena ġerriħu xi ftit żgħażagħ u xi qegħdin hawnhekk kemm wara, eċetera. Jiġieli jiġu miegħi u morru l-Pakistan, morna Napoli, morna Tunis, morna Rwanda, fejn Pakistan. U ġieli jkun hemm xi ħadd minnhom li jgħidha mhux eżatt forsi bil-kliem ħanajda jien ma jgħidli
isma' ħammorru daw ġew magħna, ħarġu l-flus, tilfu l-vaganzi tas-sajf. Jew ħadu l-lif li kellhom ħaduh biex jiġu magħna. Imbagħad ħarġu l-flus biex jixtru l-passaġġ. Għax ħan nixtru hemm il-passaġġ jiena. Ħalli fejn immorru ġeneralment ma kontx għalfejn ħallsu fejn immorru, imma u allura hemm ħafna sagrifiċċju marbut ma' hemm. Mbagħad morna hemmhekk għadna ngħinu l-tfal u daw in-nies l-oħra eċetera fil-realtà tagħhom. U biex ewwel darba jiġi xi ħadd jgħidli isma' imma ma tantx hemm sens ta' sagrifiċċju dak li għamlet għax vera kont kuntent. Iktar ħadd milli tgħid inkont vera ġejt lura b'ħafna kuntentizza interjuri. Allura minħabba fekk allura ma jżewġ il-kelma ma ħajda jien. Allura tlift il-metu għax m'hemmx sagrifiċċju. Aħna nassoċjaw ir-reliġjon tagħna biss ma' sagrifiċċji. Iktar ma tagħmel sagrifiċċji inti qadis. Żiggi dak mhux vera. Mhux vera. Mhux ħażin tagħmel sagrifiċċju jew m'għandekx tagħmel sagrifiċċju u mara le jalla nagħmel sagrifiċċju. Imma mhux marbuta ma' hekk il-kwalità Alla jħobbok biss meta inti qed bagħti, Alla jħobbok biss meta qed tagħmel xi ħaġa diffiċli. Le, mhux hekk. Il-bniedem dejjem ra li aħna tlifna l-ġenna tal-art. Alla kaċċina mill-ġenna tal-art. U l-ġenna tal-art kun hemm żbuħija tidher kif nippreżentata dan l-image ta' dan il-ġnien li ma jeżistix. Hemm sembur vera sabiħ fejn Alla kien jinżel jippassiġġa ma' Adam u Eva, kien hemm relazzjoni sabiħa tal-bnedmin u relazzjoni sabiħa ma' Alla u dan intilef għax issa ġejna mkeċċin mill-ġnien tal-Eden. Le, ma nix nibku għax tifna xi ħaġa, anzi aħna qegħdin hawn irridu naħdmu, nxamru l-kmiem u naħdmu biex noħolqu il-ġnien tal-Eden. U dan dak il-beatitudnijiet qed jipprova jippreżentaw. Li min jgħix dawn il-beatitudnijiet, min jaqbad il-beatitudnijiet jifhimhom u jipprova jidħol fihom u jagħmilhom il-programm ta' ħajtu, dawn qegħdin jaħdmu biex iġibu l-ġenna tal-art, il-ġenna tal-art, il-ġenna ta' Eden, propju fil-realtà tal-ħajja tagħna. Dak li suppost aħna nagħmlu. Għalhekk għandna naħdmu għall-paċi għax hekk biss nissejħu lil Alla, dak li qed jgħidha. Jekk aħna naħdmu għall-paċi, aħna nissejħu u li Alla. Fid-dinja l-udija l-iben mhuwiex dak li jipproduċi bioloġikament. Mhux dak huwa iben skont il-mentalità ludija. Fil-mentalità ludija l-iben huwa dak li jixbaħ lil xi ħadd. U dak li min jixbaħ jiġi missieru. Ma hemm xejn stramp li tajt missier Ġesu Kristu huwa wkoll Ġuseppi. Għaliex dan rabbieħ tellaw bil-mentalità tiegħu. Sar jixbħu tala jixbħu. Ġuseppi nittama li kien bnedem vera ġust u twajjeb ma fuq dan il-livell li ta' karattru lil Ġesu. Dak huwa missier. Ġifieri il-sens ta' adozzjoni ma teżistix fil-ludija, fil-mentalità ludija. Ħanejtilkom xi ħaġa oħra dwar dan. Ġifieri fil-ludija żewġ sinifikati. Jew tixbaħ lil Alla, jew inti Alla jipproteġik. Dik tfisser kemm iben Alla. Li tixbaħ lil Alla u għalhekk Ġesu jgħidilna kunu perfetti bħalma perfett missierkom biex tħennu tħobbu bħalma jħobbu l-missier. Daqshekk biss tfisser. U Alla inti protett minn Alla. Dawn huma dawk illi jissejħu u li Alla. Pawlu juża ħafna din kelma sammaw. Juża kelma aħna ulied adottivi. Alla adottana. Ulied adottivi. Ħajdikom fejn ġejja l-sens ta' Pawlu ta' ulied adottivi. Di mhix badix qasam bħalma nagħmluha, nagħmilha m'għandniex tfal u nsibu xi post partikolari u nġibu xi tifel mill-Indja, minn nafri xi ieħor kien hemm żmien minn Russja, issa waqfu għal kollox u postijiet bħal dawn. U inti tadottaħ u tagħmlu tiegħek u ittieħ anke kuljum, eċċetera. Mhux dan li jagħmel iben adottiv. Fi żmien Pawlu
Ir-re ħanajdilkom issa, mhux jrid stramba ma baqgħetx hekk. Ir-re fi żmien Pawlu kien ikollu ħafna ġenerali u jiċċekkja liema ġeneral jixbħu jew jaqbel mal-mentalità tiegħu, ma dak li jew jipproduċi, jew jrid iħalli wara li jmewtu. U allura mhux imur għall-liben tiegħu, oġġar mit-tfal tar-rejiet kienu vera mhux kapaċi. Allura kien jisib l-aħjar persuna, ġeneralment wieħed minn ġenerali kien ikunu, l-aħjar persuna u jadottah biex ikun dak li jieħu tron wara li jmut ir-re. Dan u dak li qed jgħid San Pawl, Alla tant ħobna lilna illi jadottana għax nixtħuh, għax kapaċi inwassal dak li hu f'ħajti. Għalhekk aħna għoliet adottivi, għax aħna nixtħu lil Alla u hu adottana biex noħolqu bħalu din l-imħabba, noħolqu bħalu din il-ħnina, noħolqu bħalu din l-aċċettazzjoni tal-oħrajn. Hekk nsiru vera ulied adottivi jew ulied ta' vera. L-aħħar waħda. L-aħħar beatitudni mela fil-bidu għandkom l-ewwel beatitudni qiegħda fil-present tense il-verb. Imberkin il-fqar fl-ispirtu għax tagħhom issa is-salta ta' smawiet. Is-sitta l-oħra li għamilna warajhom kienu kollha ġejjin għal-futur. Imberkin l-mniktin għax tkunu farġa, għax ikollhom dwirthom l-art, għax dejjem qiegħda hekk. Meta niġu għall-aħħar beatitudni, niskopru li l-beatitudni l-aħħar waħda hija wkoll fil-present tense. Titkellem fuq issa hawn bħalissa f'dan mument. Beatitudni mhux għall-futur imma għall-preżent tagħha. U l-beatitudni naqrit waqt jgħidlek. Ħenjin intom mal-qalb qed tiftaħ tismaħħa ew qed titkellem fuq hawn. Kważi wara tisma' l-ista l-oħra ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew din insisti ta' wara iktar, mhux biss Makarios juża l-kelma, imma jkompli jgħid oħrajn. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir. Fis-smawiet. Dawn huma l-ewwel u l-aħħar beatitudni sa ċertu punt huma identiċi. Din dal-aħħar doċċa kiesħa fil-let kien fuq paċi u affaritek u ħenjini jaraw l-Alla u jkollhom dwirt mill-art u kollhom. Daqqa waħda u daqqa ta' vera qed jgħidilna dawk kollha li huma fidili għal din il-mixja li qed nitkellmu fuqha f'dan il-programm m'għandhomx jistennew xi applaws jew xi award jinnaf imma persekuzzjoni. U l-kelma li hemm miktuba bil-Grieg tindika persekuzzjoni fis-Samalla. Persekuzzjoni fis-Samalla. Ukoll. Għaliex fis-Samalla? Ma tiġix minn nistan barra, ma tiġix minn dawk li ma jinteressawx falla, ma tiġi minn nista ġewwa. Tiġi mill-komunità stess ħafna drabi. Tiġi minn nies jina f'qara l-Papa. L-iktar waħda li ċara bħalissa li hija goffa u qawwija u ċara il-Papa persegwitat mill-istifijiet. Il-maġġoranza tal-kardinali Amerikani jippersegwitaw lill-Papa. Min ġewwa din hija persekuzzjoni u vera persekuzzjoni qawwija u ibsa ħafna. Għaliex mhux persekuzzjoni ta' xi ħadd li ma tafux, imma xi ħadd li suppost huwa f'sintonija miegħek, suppost qiegħed viċin ta' Alla, qiegħed viċin dem, u tħossok ħażin. Imma min jgħix il-beatitudni sar jidħol din is-sintomija ma' Alla, mhux mal-oħrajn, ma' Alla. U allura li jgħix dejjem miegħu u jkun
U allura dejjem jippreżenta dak li għalla qed ipoġġi f'qalbu, ġeneralment jippreżenta dak li hu ġdid. U r-reliġjon, għax aħna knisja li għandha reliġjon, ir-reliġjon li qablet dal-Vanġelu u għamlitu il-liġi tar-reliġjon, dal-Vanġelu, il-Betunijiet, mhijiex għal-reliġjonijiet, imma għal-nies illi kapaċi jġeddu kontinwament. U l-knejjes u r-reliġjonijiet u l-oħrajn ma jridux jġeddu, biex vera, ma jġeddux. Irridu jibqgħu l-istess. Anzi, għandna assasin żgħar għadhom qatlu 5 snin ilu, 6 snin ilu, rridu mmorru bil-Latin, u wiċċna mal-ħajt, narġgħu mmorru qabel konċilju, mmorru għal konċilju ta' Trento. Il-Marija. Biżmillu tiegħi. Irridu mmorru l-hemmhekk. Mhumiex kapaċi jagħmlu il-mix. Imma dak li huwa maqut magħna fis-Spiritu ta' Alla, dan huwa dak li jiġġedded kontinwament u jmur ifittex dak li hu ġdid u sabiħ u jfittex xi ħaġa li tagħtih il-ħajja kontinwa. ħares l-qudis rana u jarita ħaġa monotona li tażisti fil-Knisja Kattolika. Jgħidu l-itfal, dejjem jużaw dik il-kelma, jekk meta jkun sbajta ftit ħaffarijiet oħrajn, l-iktar draba li sbajta l-itfal tal-iskola kienet fuq marbuta mal-qudis. Dejjem l-istess. Għaliex ma nix sens ta' tiġdid. Fa' tisana xi aġġornament tal-fer jgħidulu u ħajtkellmu fuq din ir-realtà b'xi mod, ħa naraw x'ka jiġri. Ma nafx, forsi di darba immuru kol anka jimmela. Imma din hija r-realtà li qed nitkellmu dwar hawnhekk. Meta tiġi minn ġewwa din persekuzzjoni, tiġi minn oħrajn li ma jħallukx tgħix, ma jħallukx tkun sħiħ, ma jħallukx tifraħ, ma jħallukx tiġġedded kontinwament, allura tħossha diffiċli ħafna. Għax dawn huma n-nies fil-komunità stess illi jinqabdu minn dak li għat fl-ewwel ġurnata, jinqabdu mir-reliġjon. Jinqabdu minn xirrit nagħmel għal Alla u nagħmel bħal-mod, eżatt bħal-mod, ġieli jixxabruli għax ikun fil-televiżjoni nagħmel qudiesa, ma fodu għax inti ma tajtx il-kliem eżatt, għax inti ma titfax il-mafru l-bid, għax inti ma taħsibx idek. Dawn ħaġa importanti għal ħafna. Għax m'għamiltix eżatt, u mbagħad jgħidhom koż vera, min jaf Ġesu niżel xogħol illum mela. Niżel f'Rostja, kun niżel imma inkredibbli kif irridu nagħmlu l-affarijiet eżatt hekk biex isiru tajjeb. Jaħlu dawn in-nies li jaħlu mal-forom partikolari maqbuda mal-liġijiet illi ma jissapportux il-preżenza ta' profeta. Għax nies li huma f'sintonija ma' Alla u kontinwament jiġġeddu, dawk huma dak li jiena sejħilhom il-profeti, mhux ta' żmienna biss, ma ta' kull żmien. Daw il-profeti li għexu hekk mod sabiħ il-għejxin tal-fidi tagħhom. U jiġu dejjem persegwitati. Araw l-istorja tal-profeti dejjem kienu persegwitati. Ġesu li jgħid, Ġerusalem, Ġerusalem, inti toqtol il-profeti u tħaġġar il-messaġġiera li jibgħatlek Alla. Ġesu qal Ġerusalem, il-belt taslim, li jibgħatlek Alla. Allura jiġri l-istess ma dawn kollha li ser jimxu mal dan il-programm ta' Ġesu. Jekk ħadd u forsi għalhekk qatt ma mxejna mal-programm ta' Ġesu. Forsi għalhekk qed ninsaw qas biss ippreżentawhom il-Beatitudnijiet. Bżajna nipplikawhom, bżajna nimbuttawhom, ma kienux parti mir-realtà tal-ħajja tal-messaġġ prinċipali, imma dan huwa il-messaġġ ta' Ġesu. Il-messaġġ prinċipali ta' Ġesu huma dawn il-Beatitudnijiet. U allura għandna din problema ta' din l-persekuzzjoni tiġi dejjem b'dan il-mod. U jippersegwitawkom f'isem Alla. Min joqtolkom, jgħid Ġesu dak wara Ġesu jgħidu, min joqtolkom jaħsbu li qegħdin jagħtu qima lil Alla. Ġesu qal stess. Ara naqgħod kien konxju ta' din ir-realtà. L-akbar pjaċir taqtil u meta toqtol f'isem Alla. Incredibli. Jippersegwitawkom f'isem Alla, jekk tgħixu dawn il-beatitudnijiet, araw kunu ċerti u kunu lesti għal persekuzzjonijiet. Kemm il-darba ġejti persegwitata? Kemm il-darba ġejti persegwitat? Jien, kemm il-darba ġejti persegwitat? Kultant issa dal-aħħar sirt ngħid ħafna affarijiet. Dal-aħħar forsi, imma qabel la xejn. Għalfejn x'qed nixtieq.
qatt ma jgħixhom, qatt ma ngħixuhomx dawn. Jekk nibdew ngħixuhom, nibdew nindunaw kemm hemm nies li ħajperseguitawna b'mod dirett u jippersegwitawna f'isem Alla, imma Ġesu qed jgħidilna intom ħienja għax Alla hu man-naħa tagħna. Dak li qed jgħid hawnhekk. Allura l-persekuzzjoni mhix esperjenza ta' telfa, imma hija esperjenza ta' rebħa. U nafu ħafna nies li kienu persegwitati u kienu feħ kbir f'qalbhom fil-persekuzzjoni. Tiftakru parabola ta' żerrija tikber fix-xemx jgħid meta jitfgħu żerrija f'ħafna postijiet differenti. U meta tintefa' fi ftit ħamrija tikber mal-ewwel, imma ma kellu xaruq, ix-xemx taħraqha. Neħħi x-xemx ma tikber xejn. Imis qed ngħidu li x-xemx stess qiegħda taħraqha. Dan hu dak li qed nitkellmu fuq hawnhekk, ma nafx hekk nix nispjega sew. Ġesu jispjega billi jgħid li hemm min jirċievi l-messaġġ tal-Vanġelu b'entużjażmu, imma meta jiġi l-persekuzzjoni jaħarbu, hekk jispjega għalik. U meta jiġi l-persekuzzjoni dawn jaħarbu. Il-persekuzzjoni hija ħares l-istorja tal-Knisja. Forsi ma studjawtuhiex, bħalma studjajni aħna. Ma meta tħares l-istorja tal-Knisja, il-Knisja kibret bis-sens biss meta kien hemm persekuzzjoni jew kull fejn hemm persekuzzjoni anke fil-2023. Hija Knisja sabiħa. Knisja m'għandix persekuzzjoni Malta tal-qabel. M'hemmx entużjażmu, m'hemmx ħeġġa, m'hemmx ħajja. Il-persekuzzjoni hija dik illi tkabbar il-mixja tagħna spiritwali, il-mixja ta' fidi. Issa mhux qed ngħidilkom fiċċu l-persekuzzjoni ħarġuha barra qalgħu inkwiet biex niġu persegwitati, mhux hekk qiegħed ngħid jiena. Imma bejn dawk li jikkundannaw f'isem Alla u dawk li jkunu kundannati, Alla qed jgħid il-Betlu qed tgħid Alla huwa dejjem ma' dawk li huma kundannati. Alla huwa dejjem ma' dawk li kundannati. Fil-Knisja anke l-qaddisin, ħafna mill-qaddisin kienu persegwitati mill-Knisja stess. Il-maġġoranza tal-qaddisin kienu persegwitati mill-Knisja stess. L-ewwel ġew umiljati u mbagħad wara mewtu ġurb minnhom għamluhom qaddisin. San George Preka għad minnhom pereżempju, u ħafna nies oħrajn illi għalqulu l-mużewijiet u ma ħallewx is-sfijiet, bidu kienu ħafna ħaġa anke dan, jiġifieri kellu problemi fuq din. Waħda minnhom hija Santa Teresa ta' Avila, hija waħda mill-ikbar qaddisin għalija li wara San Franġiski taffaxxinani mill-kitbiet tagħha ma vera sbieħ. Imma din kellha qalba tant tħabbat ma' dik ta' Alla li ridet tbiddel ir-regola tal-sorijiet. Għax għattajt, din mish tatini xħajja, din toqtolna din regola. Kena ħafna, sorry f-saru għabdisin, bil-regola għadima, għalla bil-regola ħad biddela mata, għadda kienet tajba ħafna nies, l-iva li biddela. L-isqof taħħa kitepek, l-isqof taħħa kitepek għal. Għandi soru illi rebelluza u vagabonda. Nafx darf t-truduċija bil-Malti vagabonda, bil-Taljan s-istari. Rebelluza u vagabonda. Din is-soru mietet u saret waħda mid-dutturi tal-Knisja. Il-kidbit tagħha jgħalmu, mhux iħeġġu jew jikkomplementaw xejn x'kien hemm, le jgħallem xi ħaġa ġdida. Saret qadisa u duttura tal-Knisja. Mela xi ħadd iġib xi tip ta' bidla u reazzjoni tagħkom tkun għalix, mux dejjem hekk għamilna. Il-Papa taf kemm qed jgħidha spiss jgħidha qiegħed il-Papa bħalissa. Kulħadd jgħidu, mhux dejjem hekk għamilna, għalfejn ħadd biddel xi ħaġa. Ħalli l-affarijiet kif huma. Meta tisma' xi ħadd jgħidlek, mhux dejjem hekk għamilna, għandek titla l-antenna u tgħid attent. Ejjew noqogħdu attenti, dawn huma parti, dawn huma mal-parti tal-liġi u mhumiex mal-parti tal-Ispirtu. L-Ispirtu dejjem iġeddet. Meta hemm tiġdid, hemm għejxin sħiħ, hemm komunità li qed tgħix fuq dan il-livell, bla dubju ħassib persekuzzjoni, imma hemm kuntentizja vera, hemm feħ vera fil-qalb. Narġa' ngħid
Dawn il-beatitumijiet qasjin qatt ma prekkajthom dan mod. Għax l-ewwel darba li għamilt li ġew il-kappella matul l-ewwel ġimgħa fil-ġimgħa tal-Ramadan, fil-ġimgħa Mazza. Kont għamilt il-beatitumijiet. Dak jiġi 12 jew 14 sena li ġejt wasik. Jew 12 jew 14 sena l-ewwel darba li għamilt eżerċizzji it-tejjeb ta' u kont bdejt minn hemmhekk jien ma prekkajx dan u nifraħ. Il-ma biex ngħid tista' tħasseb waqt nitqabel u dan huwa dak li jiġri li da kollu li juta Alla ma jibqa' qatt l-istess. Jiġġedded kontinwament. U jekk ma nafux niġġeddu mal-Ispirtu aħna mejta. U jekk aħna mejta ħadd ma ħajpersegwitana, ħadd ma ħajħares lejna u jgħid irrid inkun parti minn din il-komunità. Irrid inkun parti minn din l-għejxien ta' dawn in-nies. Jekk ma jarawniex f'din il-ħajja ma jiġu. Dawn huma l-beatitudnijiet. Dawn huwa dak li l-beatitudnijiet jippreżentaw. Kellha ħafna rati, il-beatitudnijiet jippreżentaw. Ma nafx baqa' isu 5 minuti. Ma nafx jekk hawn xi ħadd li jien naf is-qassis mistoqsija. Naf li qalajtilkom ħafna ċaqliq u ħafna ħama, ċaqlaq ħafna ħama u l-ħama jitla fil-wiċċ u parti ta' stanna imma ikun hemm ħafna inni jien hu gost meta jiġri hekk. Imma ma nafx hekk hawn xi ħadd li ma nafx tiġi f'moħħu jsaqsi xi ħaġa partikolari. Nibqa' bil-mikrofon sod inneħħih ħalli nagħmilkom iktar kuraġġ imma qed nirrekordja. Ma nafx tgħid hawn xi ħadd jsaqsi xi ħaġa marbuta ma' dak li għadna. Jew jikkommenta żgħir ħaġa żgħira mhux fit-tul għax ma rridx intawlu ħafna aktar. Jista' jkun li l-Knisja tuża s-sakrifiċċji minħabba li għal-sin l-apostli kollha li jgħidu Christ ġew persegwitati mill-Knisja allura badaw ħafna. Allura xi sforza tisir ukoll l-istess markien. Fit-translation tal-Vanġelu l-Antik bil-Latin kienet issejjaħ hemm kelma mod tradotta b'mod ħażin. Kelma partikolari li kienet kważi saret u għal-sin kollha msieħeb kienu jisimgħu din kelma u jippruvaw jgħiduha. Hekk xi sonna il-kelma penitenza. Li inti tidber u s-saqis bil-penitenza u bil-kelma penitenza kella tkun bidla tal-qalb jew kella tkun bidla tal-ħsieb, eċetera. Imma kienet ppreżentata bħala penitenza. U allura il-moħħ tagħhom kienu dejjem daw il-qassin antik eċetera u anke titkellem għandkom xi naf nies tal-fleta, m'għandhom xi ħadd minn nanna jew nannu għadhom ħajjin jew ssier għadhom ħajjin jitkellmu din il-kelma importanti. Tant semgħuha, tant daħlet illi inti tikber issa jmessa penitenza. Permezz ta' sakrifiċċju. Mingħajr penitenza u sakrifiċċju m'hemmx mixja ta' growth, ma nafx nitkellem imma growth spirituali, m'hemmx. U allura l-qasdi dejjem hemmhekk. Ma tihomx organizzi jiktbu fuq dal-idea. Kar kotba naqra antiki din il-kelma tant issima illi nitaqgħod dejjem. Illum 2023 anke li nixtieq id-dejjan kelma penitenza. Penitenza tal-termini. Naraw xi ħaġa. Tal-Madonna il-Madonna porġejjina li l-Madonna kull ma titlob nagħna hija penitenza. Issa jew il-Madonna ma fitx il-Vanġelu, jew kien għandna Madonna differenti jew ma nafx. Għaliex mhijiex dak li jippreżenta l-Vanġelu. Mhijiex dak li jippreżenta l-Vanġelu. Ma nafx rispondejtek stamma. Veru? Ecco. Biex inti ma titħollox il-kuraturi ta' moħħok li inti biex mod għandek xi sej minn il-moħħ. Ma tarax. Tiġi ħadd il-każ biex tagħmel pretenza. Allura, inti biex il-moħħok mhux għandek kienet. Alla jagħti kollox xejn, jekk mhux xejn mhix ġejja minna.
Mingħajr nerv, mingħajr sakrifiċċji, mingħajr penitenza, mingħajr kollox. Le mhux minna. Imma l-tagħna hija kemm biss. U ma nafux imorru ieħor, ġurata nies tal-etajiet kbar, ma nafux imorru ieħor, ma tihomx xogħol għax tkun ismajna. Hekk biss ismajna. Ma anke għal-penitenza, il-kurbat tkun hemm xi xi meta jgħid hemm fadli penitenza, fadli kif penitenza jgħidu grazzi. Ma fadlek ngħidu grazzi. Tal-ħafna. Da sekk. Ġieli, nistgħu għażliha, ma tisintri. Sini? Għaddisa? Kellna anke kodba l-qassisin li ma jiġu n-nies bil-bnu, kellna kodba li kellhom jiġu għal-dawa għal-dawa żewġ qabel-merijiet, għal-żewġ muslimiin, għal-dawa kif imma ekku, din il-verità daħlet fil-medweb, daħlet barbuta ħafna fajt oħrajn, kien forsi l-intenzjoni tajba, forsi l-intenzjoni Kristina, imma kien hemm mument fejn din l-intenzjoni tajba saret għal-flus, u saret għal-flus, u daħlu flus biex nimdu l-knisja, u daħlu flus biex nagħmlu l-derbijiet fil-knisja u l-knisja, ġieli biex biex għal assista jgħod jixrob il-bit. Mhux għalhekk, imma bad il-ġużurata u għallura għanna daw il-għanna s-sibta, mostijiet fejn il-din, tajt il-talba zaħtuna, il-xakli, tajt il-talba, ma il-talba t-tefra t-10 fejn memx żmien, il-posta fejn memx żmien, memx żmien x'titkelmu għaddikbir. I just call it ignorance, but I don't know. Please, marroċ taħlux fiħu. Nistan rispondi Mela. Fi żmien meta il-qudisa kienet issir għal sempliċi nies ma għandhomx flus u nies jaħdmu għandhom l-għalini eċċetera. Hemm żewġ effetti mhux waħda tnejn issa. Mela kien jiġu u jġibu l-offerti u jiġu l-offerti u l-qassis jirċievi l-bajt, il-tiġieġ, xi bakra, xi ferek jħrablu l-fuq kaxxa, jiena ma tisaraf il-dan. Wara li taqbad dawn l-affarijiet kollha u tmur tagħmel affarijiet ċ'għandek tagħmel? Salija. Tlifna s-sens li taħsel ilek ħabba l-offerti u l-lum il-qassis imur jaħseb żewġ tiswaba bisek. U jgħid, noddafni mulej muħżuliti u d-nuftijaj neħi, iż-zikkola, għabba l-ħnina, kis-soħnina, ma l-ħnina, ma semax t-għodna għal-dafni sa' minn nuħ muħżuliti. Imbagħad, fi żmien, mela kieku ġejt miegħi il-Pakistan 3 snin ilu u tixrob l-imbit li tagħmel is-soro il-Pakistan ma tistax tagħmel imbit. U bil-moħħbi s-soru tagħmel imbit. U biex inġibuh min-naħa l-oħra xi 3 sigħat bogħod konna nibżaw literalment għax l-ħaltu waqqafna xi ħadd pulizija, ma waqafniex tamma korozza żgħira mhux ħadd waqfek, u noqgħod nagħmlu kaxix ġo wara fuq il-but ta' wara u nieħdu u nġib l-imbit minn għandi s-soru. Dis-soru għawċija tagħmel imbit mhux ħażin, imma jiena mmura l-imbit darba f'sena. U f'sena l-imbit kien isir għax ma kienx tissiġil ħdejjem tajjeb. U ma kontx niflaħ nixorbu. U kont biex ma niflaħx nixorbu taf kont nagħmel u nitfalu ħafna ilma biex nixorbu. U hekk dik ir-raġuni għalfejn l-ilma jintefa' fuq l-imbit, għax tant ikun aċidus, tant ikun qares, tant ikun diffiċli biex tixorbu, illi kienu jitfgħu l-ilma biex tixorbu. M'hemmx raġuni. U għaftetilu waqafna wieħed u qal li faqa, dejjem inti qatt ma titfa' l-ilma fil-imbit, għalfejn? Għax l-imbit tajjeb. Le, messa talba sabiħa.
Bil-misteru tal-ilma nbid konna sem minn natura divina ta' Kristu kif ukoll sem minn natura tal-bnedmin. Sabiħa, inti ċajt is-sabiħa, ma mhux għalhekk titkallimha fil-Bibja. Ma sabiħa għalhekk titkallimha. Hemm xabta dawn il-ma aħna speċi fortunati qed nisimgħu hemm xabta dawn il-Knisja mill-Vatikan il-Kurja u whatever. Imma meta ħares il-Knisja fejn bdew immorru l-oriġinali, il-Bibja oriġinali, u li jibqali il-sens kif meta ħajġi l-ġisna. Għattin kontu bira. Ma tħabburi jena fuq l-isbok nkellmu, ma tħajmu tipo assessin Imma, jgħan nisegħu għafna il-komunità taljana u l-liturġija taljana u s-sarġaw bidlu il-Bibja. U għallura fil-Bibja il-Vangeli tagħhom ilhom il-ġilu ma' saret. Għalissa sar ġa ħafna progress, mhux eżatt kif jixtiequ l-Bibliċi, imma ġa sar ħafna progress. Kien hemm nies li kellhom kuraġġ kbir biex għamlu ċerta kien. M'hemmx anke ġu semmejna, eżempju m'hemmx il-kelma iktar verament ma tiżistix il-kelma minn għamlu fil-Vangeli. Kienet tiżisti biex il-kelma sinjal, li dan huwa sinjal li jfisser xi ħaġa ħafna ħaġa. U intom tagħmlu ta' sinjali minnaw u dejjem niġġielgħu l-istess post biex intaxxejn il-libru. Għajdu kemm il-darba intom għandu ta' sinjali minn Ġesu jekk huma mirati. Kemm il-darba tfajtu elf tannis għal-risposta tal-xudiet, il-braħ ta' allora, dan ma sinjali. It is something that explains and says something else. So different messaġġ għallu dawn is-sinjali. M'hemmx il-kif ma ġbru l-kelma ferm. Kien għasna il-kelma ferm. U allura għal-għax Taljan nifhmu wkoll u hemm ħafna dettalji il-translation li għamlu ġdida il-kif jagħmel hekk u dak ma studjom il-dan kelma u għal-waġi u għal. Mela, tama biex il-bira jirrotura fil-komisma l-oriġinali il-oriġinali għanna mis 1965. Mela 1965 sa 2023 mux maġarx ma bidilx ħafna, imma ma bidilx bis-sejn kollox. Għadha biex biddel mentalità u mux biddel bis-kelma mutibba fuq-il-furtif, ħafna. Ġifiri, forsi u lider. Ma s-sir għal-bab il-problema li għaw il-matriet assassini li għadhom sa' li għadhom jitkelmu. Li huma Jiena kuna moment fejn jiena ngħid jien mhix parti mill-Knisja. Jien mhix parti mill-Knisja. Mhux mill-Knisja Kattolika, mill-realtà tan-nies li jippreżentaw il-Knisja Kattolika jien mhix parti. Inkluż ħafna festi u festi għal-għal. Għaj, se. Għax ġi translate, l-ewwel translation li saret, samiet ma l-ewwel translation li saret kienet biex sara fl-Latina, sara translation ma għajta bnida u wieħed għall-Latina biex importanti li issa il-Grippa ma xinfija minn nies u għawada kollox bil-Latin u għallura ġi translation għall-Latin. U dan persona għadda, ġironi, li għamil il-translation, ovvijament għadda sbagħli ma translation. Braħsa lejn għandha sbaliti teoloġiċi, ma kama sbaliti għaw. Allura, issa li għandna l-oriġinali fil-dejna, issa għedna morru għal xaħġa ta' għax isbeja il-kelma tagħna ħafna kelma. Sa tpoġġili Vatikan II, il-Knisja Kattolika kienet tagħti każ biss it-tabernaklu. U diesa u l-Italja, u tistax u tistax il-Italja. Ejja għada, l-Knisja għada, ma la Nel interpreta għal-asina u xorra, interpretaw il-Vangelo di San Giovanni għal stessa. X'inhi l-interpretazzjoni tiegħu? Dik hija għajda quelli l-ġi. Meta? Kienu ħadd ma interessaħ li jmur għax għajna għadna minna,
issa b'4 sena. Ħadd ma saqsa mistoqsija dan il-translation tajba. Ħadd dan ma tiegħu li saqsa il-Knisja parti fil-realtà umana. Għax il-mati għamlu, għajin xorta ringrazzja il-katologija ta' Malta. Għalix, suppost il-mistoqsija kienet, jekk l-Italja ġabbidu, għax il-mati ma bidux. Għaz bil-mati s-sortina ġabbidu ġabbu maħi. Imma għalix ma bidux, għalix il-mati kol, per esempio, Papa Benedetto li jinbidel dak il-messal kbir, mux dak li jemmemmek. Il-messal kbir jinbidel u jisir eżatt il-translation ta' li kif jgħamil. Kelma. Allura, kien hemm żmien kont ngħid il-Molejn, bil-Madlena il-Molejn, ma komu bija kol. Bil-Latin kienet tajt il-Molejn bija u ma l-Spiritu tiegħek. Allora, b'Ingliż Ingliż bil-kollu, ġibri għażu kien hemm il-Buddhism Ingliż. The Lord with you and with your spirit. Bit-Taljan ma sense the Lord was with you. Imma bil-Ingliż with your spirit. Per esempio, l-Ingliż, għallu għademmi, għal-għad il-ġdid, għademmi xerra tarikom u għal-ħafna. Aħna għanna għademmi għademmi. Il-translation tal-Latin, il-Latin tal-Kriptu, għajja u l-Malti ma biex, nisqom għalix, u ma biex. So, somehow, I'm afraid you want to report. Imma, xi darba verità, ma għedin xi darba, il-Taljan jgħu 1995. U waslu s-tajba snin. Ġifiri, biex għasik għax aħna b'nedmin. Aħna b'nedmin. Illi morbuta mal-status quo. Nistan għawnu. Tajjeb, enikonik. Grazzi ħafna, grazzi kontu miegħi dan moment li nifogos nixxerja din ir-realtà li għalika li hija ġdida u allura qed nifraħ magħkom. Nipritkaha għalija u nipritkaha ħafna ferħ għax qed poġġieli ħafna dar ferħ u ħelsien ta' toqgħod minn fuq spalti meta tinduna li l-oriġinal qed jitkellem fuq xi ħaġa differenti minn dak li s'issa rajna u kultant film.